bir-rakkont tal-arrest ta' Ġesu niltaqgħu ma' diversi persuni. Niltaqgħu ma' Ġesu l-ewwel nett u mal-ħbieb u mal-edewwa tiegħu. Inħarsu lejn dawn it-tliet gruppi ta' nies. L-ewwel nibdew bl-edewwa ta' Ġesu. U quddiem nett rridu nsemmu lil Ġuda. Ġuda l-Iskarjota li kien wieħed mid-dixxipli ta' Ġesu, infatti kien magħżul minn Ġesu biex ikun apostlu, għex ma' Ġesu, semgħu jippriedka, raħ jagħmel il-mirakli u stess Ġuda mal-apostli l-oħra kien mibgħut biex ixandar l-Evanġelju. Imma Ġuda kien ipokrita. Ġuda kien attur. Jilagħba mod meta fil-fatt fil-qiegħ ta' qalbu kien mod ieħor. U meta wasal il-mument ukoll ittradixxa lill-imgħallem tiegħu mal-edewwa tiegħu. U ġie magħhom dan, ġie magħhom ma' dil-qata ta' soldati u ġew għalih bil-lanterni u bil-armi f'idejhom ishom sejrin għal xi ħalliel vjolenti jekk għal xi kriminal vjolenti. Inħarsu ftit ukoll lejn il-ġemma li ġew. Dawn ġew biex jarrestawh u li tolqotni b'mod partikolari f'din l-istorja din. Kif huma raw dawn iż-żewġ mirakli, apparti forsi li wħud minnhom kienu raw mirakli oħra ta' Ġesu qabel, imma fl-istess okkażjoni meta ġew biex jarrestawh, Ġesu saqsihom il-min qegħdin tfittxu. Huma qalulu l-Ġesu Nazzarenu. Ġesu weġibhom bl-isem ta' Alla, jien hu. U meta semgħu dan l-isem, waqgħu lura u waqgħu mal-art. Bniedem sensieħ f'mument bħal dak, jieħu deċiżjoni għaqlija u jgħid: Ma dan jiena rrid noħodha. Li sempliċement qal kelma u waqqani mal-art. Bniedem sensieħ kien jew jaħrab minn hemm jew jiġi f'riġlejn Ġesu jqimu. Imma le mhux dawn in-nies. Dawn in-nies baqgħu għaddejjin bl-arrest qisu ma kien ġara xejn. U kienu raw ukoll il-miraklu li ieħor meta Pietru qabad u ħareġ is-sejf u qata' widnejn wieħed mill-qaddejja Malku u Ġesu waqfu u Ġesu fejqu. Imma minkejja li raw dawn iż-żewġ mirakli, il-qalb ta' dawn in-nies ibsa kienet u ibsa baqgħet. U mbagħad għandna l-qassisini l-kbar illi quddiemu meta arrestaw ħaduh biex jeżaminawh biex jitellgħu ġuri biex jgħadduh ġuri. Dawn kienu Anna u Kajfa. Anna f'dak il-mument kien raġel xieħ ma kienx hu propju l-qassisir kbir, ma kienx għadu ġifieri qassisir kbir, imma kien Kajfa il-qassisir kbir. Imma xorta baqa' bl-isem tiegħu bħalma aħna l-presidenti emeriti ta' Malta nibqgħu nsejħulhom president, hekk ukoll Kajfa u Anna b'mod partikolari kien għadu jissejjaħ qassisir kbir u evidentament kellu ħafna saħħa politika ġifieri. Dawn kienu qatawha minn qabel. Kif jgħidilna Ġwanni illi kien Kajfas illi kien qal illi jeħtieġ illi wieħed imut għan-nazzjon u minn hemmhekk kienu bdew jikkomplottaw biex jaraw kif jagħmlu biex jeħilsu minn Ġesu. Ġifieri immaġina tidher quddiem xi ħadd bħala mħallef tiegħek u dan minn qabel kien iddetermina li jrid joqtlok. Tista' timmaġina x'tip ta' ġustizzja tistenna mingħand bniedem bħal dan. Dawn huma mela l-edewwa ta' Ġesu. Huma mera tal-ħażen u tal-ebusija ta' qalb il-bniedem. Illi minkejja li dawn raw lil Ġesu semgħu jippriedka raw il-mirakli tiegħu, b'mod partikolari Ġuda li jgħixu kien miegħu li ra l-ħnien għall-ħlewwa tjieba il-qawwa il-qdusija ta' Ġesu. Imma minkejja dan kollox, il-qalb tal-bniedem
hija tant ibsa. Ninnotaw ukoll li l-edewwa ta' Ġesu huma sikwit nies reliġjużi. Hu il-qassis il-kbir, dan kien il-bniedem li kien jidħol bis-sakrifiċċju fil-post il-qaddis. L-istess bniedem qiegħed jara kif jagħmel biex jeqret lill-liben tal-Alla. U ma ngħidu xejn ukoll fuq Ġuda li kif għadna għex ma' Ġesu kellu dan il-privileġġ hekk kbir illi jisma' minn fom Ġesu ġurnata wara ġurnata il-kelma u jixxierek miegħu imma minkejja l-privileġġi kbar li kellu dan tahom bissieq u spiċċa li minflok janna il-Ġesu jiġi b'dik l-ipokrazija kollha biex ibusu biex jitradih u jagħtih fidejn l-edewwa tiegħu. Inqogħdu attenti l-aħwa li l-privileġġi spiritwali tagħna, il-fatt li aħna għandna l-kelma tal-Alla qudiemna fil-Knisja, fil-Iskrittura, ma naħsbux li għax għandna l-privileġġi b'daqshekk aħna wasanna. L-privileġġ isir għalik saħta jekk inti ma tagħmilx użu minnu tajjeb. Bħalma ġara lil Ġuda u lill-edewwa l-oħra ta' Ġesu. L-aħħar ħaġa li wieħed irid jinnota hija din li fost id-dixxipli ta' Kristu illum ukoll hemm nies bħal Ġuda. U m'għandniex għalfejn nissorprendu ruħna meta dawn jinkixfu għalkemm naturalment jiddispjaċina ħafna. Ġara dakinhar, ġara matul l-istorja tal-Knisja u jiġru wkoll sfortunatament fi żmienna. Nies li ikunu magħrufin bħala nsara, Ġuda kien avdat anke bil-flus tal-komunità mid-dixxipli l-oħra. Ħadd ma kien qed jissuspetta xejn fih. Kien attur tajjeb. U f'mument minnhom imbagħad kixef lilu nnifsu neħħa l-maskra u der dak li kien. Fil-Knisja ta' Kristu llum ukoll hawn Ġuda. Inħarsu ftit lejn Kristu. Il-majestà tiegħu li tidher tant glorjuża anke f'din is-sija mudlama. Ġesu mhux il-vittma. Vittma ta' ċirkostanzi jew anke vittma tal-komplott tal-edewwa tiegħu. Hu kien fil-kontroll. Kien jaf se jiġrilu, jgħidilna Ġwanni, u xorta mar fil-ġnien. Aħna jekk inkunu nafu li se tiġrilna xi ħaġa ħażina f'dak il-post ma mmorrux, imma Ġesu kien jaf u mar xorta waħda. Waqt l-arrest innifsu, Ġesu wera li hu għandu seta fuqhom mhux huma għandhom is-seta minkejja l-armi kollha li ġabu fuqu. Għax b'nofs kelma Kristu inkapaċi iwaqqagħhom lura. Tinnotaw ukoll li waqt l-arrest tiegħu Ġesu jieħu minn fommhom l-istqarrija li huma ġew biex jarrestaw il-Ġesu in-Nazzarenu, għalilhom okej, arrestaw lili mela intom mhux il-dawn tridu lid-dixxipli u bekk assigura s-sigurtà tad-dixxipli tiegħu biex setgħu jaħarbu. U waqt l-interrogazzjoni quddiem għandna dan il-qassis il-kbir ix-xieħ b'dinjità tiegħu dan ġie saqsih fuq it-tagħlim tiegħu, Ġesu qal jiena dejjem għallimt fil-pubbliku saqsi lil min semani. Mbagħad kien hemm li ieħor li taħdaqqa ta' ħarta l-Ġesu. Provokazzjoni, imma Ġesu għallu isma' jekk qed xi ħaġa ħażina, għajdli x'qed ħażin, imma jekk m'hekk xejn ħażin. Għalfejn tissawatni dik id-dinjità fil-personalità tiegħu. Ġesu mar lejn il-Kalvarju volontarjament u din rridu nifhmuha. Ġesu ma kienx il-vittma ta' ċirkostanzi, Ġesu għaxritu ħallihom jarrestawh, jgħadduh minn ġuri fażul, jabbuh salib u jsamruh miegħu. Kollox għaxritu biex jobdi r-rieda ta' missieru. Meta Kristu mar fuq is-salib, mar hemmhekk għaxritu biex jagħti ħajtu għas-salvazzjoni tiegħi u għas-salvazzjoni tiegħek. Kemm hija ironija u li Ġesu, il-ġust, ikun arrestat minn qatta kriminali
l-imħallef tad-dinja, l-imħallef tal-bnedmin, ikun akkużat mill-bniedem midneb. U ma nafx intom, ma jena nirreaġixxi għal din l-ironija, din il-kontradizzjoni. Bħal Pietru, le, kif jista' jkun? Imma Ġesu jwieġibna bħalma wieġeb lil Pietru, mhux se nixorbu l-kies li tani l-missier, dan li rrid jagħmel Ġesu. Rrid jobdi lill-missier volontarjament, jiena rrid nobdi lill-missier. U jekk il-missier iridni immur fuq is-salib, hekk ħanagħmel jien. Infatti ftit qabel kien talab lill-missier u qallu, o missieri, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi minni, bla ma nixorbu, ħatkun magħmula r-rieda tiegħek. Din kien it-tir ta' ħajtu kollha, inkluż fl-aħħar meta il-missier talbu biex jagħmel l-ikbar ħaġa li jagħti ħajtu. Infatti x'imkien ieħor Ġesu jgħid dwar ħajtu ħadd ma joħodili, iżda jien nagħtiha minn innifsi. Kristu mar fuq il-Kalvarju, mar fuq is-salib, miet għax hekk ridu. Ejja ma ninsew qatt l-att ta' mħabba li Ġesu għamel għalik u għalija. U l-aħħar minn dawn it-tliet gruppi huwa Pietru. Pietru d-disċipli, ma Pietru li qed jirrappreżenta lid-disċipli. Infatti Pietru huwa d-disċiplu ewlieni fosthom. Dan kien bniedem li tassew jemmen. Kien tassew iħobb lill-imgħallem tiegħu. Imma fis-sija tal-prova Pietru falla. Darba, 2, 3 jiċħad lil sidu. Le, ma nafux. U illi silet is-sejf biex jiddefendih kontra soldati armati, issa jibża minn tfajla għaddejja u jiċħad lil sidu qudiemha. Pietru kien injora t-twissija li kien taħ Ġesu ftit sigħat qabel. Kellu opinjoni għolja wisq tiegħu innifsu tal-fedeltà tiegħu, anke jekk kulħadd jitilqek jiena le, kien qal. Tal-qawwa spiritwali tiegħu li hu kapaċi jirreżisti t-tentazzjoni. Beża minn nies aktarx milli beża minn Alla u Pietru ċaħat il-Kristu. Għad ħsieb tal-fejn l-Ispiritu Santu ried li dan ir-rakkont dwar Pietru jiġi minsuġ fir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu Kristu. Għalik, hija, għalik oħti u għalija wkoll. Għaliex aħna wkoll suġġetti għadju fija. Biex meta naqgħu ma niddispravx. U meta naraw li l-ħuna jiżbalja, minflok nitkażaw bih, minflok nikkundannawh, nuru modrija miegħu. Kif irridu wara kollox li ħadd ieħor juri modrija tagħna meta naqgħu u niżbaljaw aħna. Imma Ġesu ma ċaħatx lid-disċiplu li kien ċaħdu. Ġesu talab għalih biex il-fidi tiegħu ma tonqos. Ġesu miet għal dnubietu u qam għal ġustifikazzjoni tiegħu. Ġesu iltaqa' miegħu wara l-qawmien u rrestawrah, ġabu lura għall-indiema u mhux biss, imma ikkummissjonah mal-apostli l-oħra biex ikun wieħed mix-xandara tal-Evanġelju. Infatti kien Pietru l-ewwel wieħed illi f'Pentekoste xandar lil Kristu lill-poplu ta' Iżrael. L-istorja ta' Pietru tintemm tajjeb. Din għandha tagħmilna kuraġġ biex aħna wkoll minkejja il-fallimenti tal-passat meta nindmu nkunu assigurati mill-maħfra. U bħal Pietru noffru lil nfusna għas-servizz ta' Kristu li Mgħallem u s-Salvatur tagħna. Amen.